Waqt żjara lill-Ministru għas-Saħħa Godfrey Farrugia u s-Sinjura Michelle Muscat għamlu fl-isptar Boffa kienet diskussa l-prevenzjoni li għandha tkun priorità kontra l-marda tal-kanċer. Fjum dinji għal-kanċer jidher li pajjiżna jinsab fi triq it-tajba fi trattament tal-kanċer. Is-Sinjura Michelle Muscat kelme dwar kif l-isptar Boffa hemm pazjenti ta' kull età u minn kull livell tas-soċjetà. Iżda li minkejja dawn id-differenzi hemm il-ħażda u d-batija li huma komuni għalihom il-koll. Hija saħqet li għandna ninaqdu fil-ġlieda kontra l-marda tal-kanċer sabiex kemm jista' jkun nagħmluha battalja pożittiva. Allora jina minn hawnhekk nagħmel dan l-appell, morru għamlu t-testiet li għandkom tagħmlu, dak il-nies speċjalment li qed jiġu mistiedna mill-gvern biex jagħmlu dan l-iscreening b'xejn għandhom jilqob din l-istedina u jmorru. Ħalli aħna jkollna soċjetà aktar b'saħħitha fejn il-familji tagħna u t-tfal tagħna jitrawmu wkoll f'ambjent fejn li nieħdu ħsieb saħħitna jiġi minn ta' quddiem fuq l-aġenda tagħna. Il-Ministru għas-Saħħa Godfrey Farrugia qal li fl-2012 26.7% mietu kawża tal-marda tal-kanċer u qal li l-kanċer l-aktar komuni huwa dak tal-pulmun u l-musrana. Il-Ministru għas-Saħħa ħabbar li ser jibdew jistiednu lin-nisa għat-test tal-onq tal-utru. Barra minn hekk qal ukoll li mill-ewwel ta' Jannar li għadda żdiedet l-età tal-iscreening għal dawk bejn is-60 u 63 sena. Il-Ministru Godfrey Farrugia qal ukoll li żdiedu iżjed kmamar ta' trattament sabiex tingħata kura dejjem aħjar.